relazzjoni tiegħi ma' spazju kreattiv tmur lura għal numru ta' snin. Dan l-aħħar bħala impjegat mal-organizzazzjoni għamilt 8 snin. Imma ovvjament l-esperjenza tiegħi ma' spazju kreattiv tmur lura anka fuq il-livell tas-settur kreattiv u l-artisti kif ħarsu lejn St. James Cavalli, il-proġett tal-Millennium kif biddel kif is-settur lokali kienet jaħdem. U jiena bħal-arti student dak iż-żmien li kont itnitla kont itnaspira biex nagħmel karriera mas-settur, dan il-proġett ħalla fija impatt li stajt fuq naħa immur fi spazju li jtini lok fejn nista' nesperimenta, nista' inħares il-quddiem u nista' nitkellem ma' nies li nista' nafdhom. U fuq in-naħa l-oħra stajt nara nkun espost għal xogħol ta' kwalità li hija ħafna ikbar potenzjalment minħabba li kien hemm il-post il-faċilitajiet u l-esperti biex jinħoloq xogħol ta' ċertu kwalità mhux fuq livell lokali biss imma anke fuq livell internazzjonali. U naħseb dak l-impatt li kelli fil-bidu meta kelli ħafna inqas minn li għandi issa. Kellu impatt kbir fuq jiena kif evolvejt bħala persuna qabel kollox u kif jiena aspirajt biex ikolli karriera fis-settur. U naħseb din il-ħaġa hija xi ħaġa li anka fil-rwol tiegħi issa bħala direttur artistiku ta' spazju kreattiv dejjem inħares lura leha u nħares jien minn fejn bdejt u kif din l-organizzazzjoni evolviet imma fl-aħħar mill-aħħar il-qalba tagħha, il-qalba kreattiva tagħha għadha hemm u għadha tkompli tevolvi f'dak li narawha llum u dak li ħanarawha kalajiet il-quddiem. Hemm numru ta' episodji li nħares lura lehom b'ċertu kburija kemm fuq livell personali imma anke fuq livell professjonali. Ovvjament ħafna mix-xogħol li għamilt dan l-aħħar snin kien fuq il-Festival ta' Żgużajk li għalija kienet xi ħaġa li kif żviluppa l-festival fuq livell nazzjonali iva manka internazzjonali kien tajjeb ħafna, ma fuq kollox li qajjem fija ċertu kburija kien li rnexxielna hemm barra il-tfal tagħna, il-ġenerazzjonijiet li telgħin japprezzaw iktar il-bżonn li l-arti tkun parti fundamentali f'ħajjitna. Jiġifieri biex ħajjitna tkun aħjar, importanti jkun hemm involvement tal-art u l-kreattività. U naħseb il-Festival N biex dik il-livell ta' politika nazzjonali tidħol aktar u tkompli tiżviluppa. Imma hemm ħafna oħrajn, jiġifieri naħseb punti oħra li nixtieq insemmi fl-involviment tiegħi kien kif l-organizzazzjoni f'dawn l-aħħar snin kemm ilu involut iktar dirett irnexxielna nistrutturawha b'mod li x-xogħol li naspiraw li nagħmlu fuq livell kreattiv ikun hemm il-qafas ta' riżorsi kemm mill-għad ta' faċilitajiet imma anke fuq livell ta' nies li huma nies ta' kapaċi professjonisti fis-settur li għandhom it-tagħlim meħtieġ biex jagħmlu dan ix-xogħol u biex intellgħu dak il-proġetti li veru naspiraw għalihom. Naħseb dik l-istruttura, dak il-qafas, hija xi ħaġa nħares lura leha u xi ħaġa li għandna fejn komplu nibnu dwarha. Ovvjament fix-xogħol tagħna konna ħafna laqat konverzazzjonijiet ma' artisti, kollaboraturi, mhux biss fis-settur kreattiv imma anke fuq livell iktar wiesa'. Jiena l-attitudni tiegħi hija li dejjem ħammur biex nitgħallem. Jiġifieri m'inhiex it-tip ta' persuna u nemmen ħafna fiha li inti għatmur fuq mejda titkellem ma' xi ħadd, għatmur titkellem magħhom biex taħdem flimkien biex ittellgħu prodott li huwa tassew b'saħħtu ta' kwalità. U dik l-attitudni ta' tagħlim għenitni biex matul is-snin u għadni issa u ninsa bċert li ħankompli nitgħallem ħafna minn dawn il-konverzazzjonijiet li jkun hemm. Li hija importanti biex
inti bħala persuna tibqa taddatta ruħek u tibqa relevanti anke bħala persuna u l-ħsibijiet tiegħek għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin. U din nara ħafna, ovvjament fuq livell ta' artisti nikkollaboraw magħhom, kontent ngħid li ħloqt relazzjoni anke ma' artisti li għamilt numru ta' proġetti magħhom, anke fuq livell mhux biss professjonali imma anke personali li hemm relazzjoni ta' fiduċa li naħseb hija importanti biex jittella ċertu xogħol u anke tinstiga ċertu tip ta' konverzazzjoni li hija għajjem anka l-artist, it-teħs fidi ġodda biex jitella anka minna ħatana biex nisfidaw l-innanfusna biex intellaw xogħol iktar differenti. Imma anka fuq livell ta' artisti emerġenti, hemmhekk naħseb hija xi ħaġa li dejjem nieħu gost li nintaqa' ma' nies ġodda li qed jaspiraw li jagħmlu xogħol ġdid li għandhom mentalità li jridu jivvintaw affarijiet ġodda, jiċċallenġjawk. Jagħtu sfidi ġodda lilna biex intellgħu ċertu tip ta' xogħol, naħseb dik hija xi ħaġa li żżommni għaddej u tieni l-enerġija għalkemm iva wara ġurnata xogħol li konna dat tip tal-laqat kif taf tibda tgħid imma għandi s-saħħa biex inkompli għaddej imma le anzi meta nħares lura noqgħod bil-qiegħda flaxija ngħid iva dat tip ta' xogħol dawn huma t-tip tal-laqat li hemm bżonn ikonna biex is-settur inkomplu nixprunawh il-qudiem. Ovvjament hemm ħafna elementi f'xogħli li joġbuni, il-kummenti id-dar jgħidu li m'inti ta' daw is-sigħat kollha hemmhekk daqtgħix hemm. Għalija hija xi ħaġa importanti għax ovvjament kif semmejt anke qabel dawn ir-relazzjonijiet li jinħolqu ma' nies differenti, ma' artisti differenti, qatt ma' jkolli l-istess tip ta' ġurnata jiena, ġifieri. Niddubi ta' kemm qatt mort lura l-istess ġurnata di dejjem l-istess. Żgur mhijiex, għal ċertu nies hija tajjik dan ir-ritmu għalija jtini l-enerġija. U din ir-relazzjonijiet li jinħolqu f'din id-dinamika u f'dan is-settur hija xi ħaġa li hija naħseb essenzjali f'dak li nagħmlu. Ġifieri dawn in-networks li jinħolqu, dawn il-konverzazzjonijiet li nagħmlu. Ovvjament f'xogħli issa ħatkun essenzjali wkoll. Ġifieri parti integrali ta' dak li ħankun qed nagħmel hija dejn relazzjonijiet li ħajn ħolqu mhux biss ma' artisti li bdejt insemmi qabel, imma anke ma' nies bejniethom biex jaħdmu flimkien. Ġifieri anka dik hija soddisfazzjon kbira li hija proġetti li artisti li ma kinux jaħsbu laqqas tadilhom mir-rashom li jikkollaboraw bejniethom li jispiċċaw jaħdmu fuq proġett li wassal għal riżultat li huwa kompletament differenti minn dak li ħadmu fuqu u li għedhom imbagħad biex il-prattika tagħhom itejbuha, jevolvuha u jimxu għal stadju ieħor fil-ħajja professjonali tagħhom. Ovvjament qed nitkellmu fuq livell lokali, imma ovvjament din livell ta' network relazzjonijiet hija essenzjali wkoll fuq livell internazzjonali. U interessanti ħafna li dejjem naffaxxina ruħi huwa li aħna ngħidu lokalment li s-settur huwa veru żgħir. Imma internazzjonalment is-settur huwa żgħir ħafna wkoll. Ġifieri f'konferenzi li nkun, f'konverzazzjonijiet li nkun, mhix l-ewwel darba ntaqgħu l-istess numru ta' nies, u hemmhekk naħseb fejn huwa essenzjali li u naqqat ukoll mad-domanda tiegħek xi joġobni ħafna f'xogħli huwa din il-konverzazzjoni li jkun hemm mal-komunitajiet. Ġifieri fil-waqt li relazzjonijiet in-networks fuq livell tas-settur professjonali huma importanti ħafna, imma daqstant huma importanti ir-relazzjonijiet li l-artist u aħna bħala professjonisti fis-settur ikonna ma' komunitajiet differenti biex dak ix-xogħol li għajn ħoloq ikollu udjenza u jkollu livell ta' interazzjoni li tant irridu u tant nixtiequ. Naħseb dan huwa element fundamentali li aħna ħankunu tnibnu fuq ukoll. Ovvjament, spazju kreattiv naħseb huwa il-bridge fej fuq livell edukattiv, jew li taspira ħa tasal għal potenzjalment karriera professjonali. U naħseb
xi ħaġa li nista' noffri hemm barra għal minn dawk li tjasperaw, in-nies li tjasperaw biex jagħmlu karriera fis-settur jew li jkunu iktar involuti, hija li jieħdu r-riskju. Naħseb xi ħaġa li għamilt jiena personalment tibda tinduna li iktar ma tikber, iktar ħajkollok rabtiet, u iktar ħadkun diffiċli biex taspira u tieħu dak ir-riskju li tixtieq tagħmel kemm fuq livell ta' safar, networks imma anke fuq livell finanzjarju. Allura l-ewwel ħaġa ngħid hija iva ħarsu li tieħdu riskju u r-riskju huwa li tmur barra minn Malta tieħu kemm tiflaħ xogħol. Dik xi ħaġa li nemmen ħafna fiha ġifieri tmur ovvjament lokalment itur u jaraw l-affarijiet, jaraw x'inhu jiġri, anke neċessarjament affarijiet li jħossu li mhumiex tajbin jew medjokri, dawk tista' titgħallem minnhom mhux huma affarijiet li tajt ma rridx nagħmelhom. Ma rridx inkun hekk u għajnu biex tkun iktar ffokat fuq dak li t-taspira għalih. Imma wkoll importanti ħafna hija li ħarsu ovvjament dan iż-żmien fuq bil-ħajja virtwali li ngħixu iktar faċli taspira li tara l-affarijiet differenti. Imma importanti li jkun hemm preżenza li n-tesperjenza x-xogħol b'mod fiżiku. U din ħadd tkun importanti ġifieri kull min qed jara li jagħmel daw it-tip ta' inkontri imur jara daw jagħmel daw it-tip ta' esperjenzi. Uħe, jirriskja u anka fuq livell naħseb importanti ħafna għax naf li hija diffiċli hija li jitolbu għal parir. Ġifieri importanti li naf li diffiċli xi kultant fuq livell ta' networking li tmur tkellem persuna li ma tafix, imma naħseb li hija importanti u hemm nies hemm barra inklusi jien li qegħdin hemm qed nagħtu servizz fl-aħħar mill-aħħar. Importanti n-nies ġenerazzjonijiet li tal-għajn jużaw minn dawn is-servizz li tnatu biex jaspiraw u nagħtu direzzjoni biex imorru hemm barra u jimirħu. U fl-aħħar mill-aħħar jkollna pool ikbar ta' nies eċitanti li tieħolqu xogħol eċitanti fl-aħħar mill-aħħar li nistgħu nikkollaboraw magħhom. Punt li semmejt qabel kien kemm jinkburi bil-qafas ta' struttura ta' organizzazzjoni u l-istaff li għandna biex naħdmu. Jiena ħaġa li nemmen fiha ħafna hija il-livell ta' belonging li l-istaff ikollu f'dak li tjaħdem. Daf kollox, mhux aħna biss, jien nemmen ħafna fiha dik li inti tinstiga konverzazzjoni kostruttiva li l-persuni li tjaħdmu fuq proġett ma jħossuhom xi dal-proġett huwa aljen għal dak li tjagħmlu huma parti integrali minn dak il-proġett u li fl-aħħar mill-aħħar minn dik l-esperjenza li qed jieħdu u li tjaħmlu qed jitgħallmu minnha. Jiġifieri li membru tal-istaff inkellmu llum u jgħid l-isma jiena tgħallimt s'hawnhekk. Mbagħad niġi sente oħra u jgħid l-isma jiena fejn kont għadni hija problematika ħafna. U turi li potenzjalment il-persuna mhux tieħu dak li tixtieq fuq livell professjonali manka fuq livell personali. Jiġifieri jiena semmejt is-sigħat li nqattawgħu, jiġifieri dak tittieħu tħoss li inti tkun kburi u fulfilled fl-aħħar mill-aħħar b'dak li tagħmel. Allura bħala staff inħares ħafna fuq livell ta' konverzazzjonijiet li jsiru, li aħna jkollna konverzazzjonijiet kostruttivi li jkun hemm taħriġ għall-istaff biex ikomplu jittejbu l-abilitajiet tagħhom u li nimirħu u nisfidaw li nanfusna b'mod kostruttiv biex nagħmlu proġetti li mhumiex affarijiet li nagħmluhom allura jsiru kemm xejn boring potenzjalment, imma li aħna dejjem nimirħu nħolqu proġetti eċitanti għax fl-aħħar mill-aħħar hekk l-istaff għandu dak il-level ta' belonging u eċitat b'dak li tjagħmel ninsab ċert li l-udjenzi hemm barra, l-komunitajiet hemm barra ħajkunu fl-aħħar mill-aħħar eċitati b'dak li ħajkunu tjaraw ukoll. Importanti ngħid li aħna hawnhekk il-Kavaller ta' San Ġagbu huwa l-ewwel parti integrali ta' dak li tnagħmlu f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li tnagħmlu anke fuq proġetti inkluż dan li tnagħmlu issa proġett XX huwa l-binja huwa l-canvas fuq xiex aħna fl-aħħar mill-aħħar bħal operaturi qed nibnu dak ix-xogħol dik il-kreattività li għandna bżonn. Allura il-binja li hija parti integrali biex ta' bil-ħaq ikollna dik l-innovazzjoni, dik il-ħaġa li nasperaw għaliha li
jem ċertu eċitament u koll f'dak li t-namlu uwa post u koll fej nintaqaw fejn il-komunitajiet, l-artisti, l-komunità kreativi, manka l-komunitajiet hemm barra li jvarjaw, ikollhom post fej jistgħu jintaqgħu, fej jistgħu jiddiskutu, fej jistgħu jaspiraw li jagħmlu mill-arti li jtjaraw, mix-xogħol kreattiv li jtjaraw, jaspiraw biex jagħmlu affarijiet ġodda. U anka fuq livell ta' staff ovvjament. Fuq livell ukoll ta' nazzjonali internazzjonali, din il-konverzazzjoni dejjem għaddejja naħseb parti integrali ħafna. Immanka li nimerħu li lin mis-settur jew mill-arti tradizzjonali biss, imma li nisfidaw li nanfusna li jmorru f'setturi iktar differenti. U nasperaw per eżempju li x-xjenzi kif nistgħu naħdmu iktar magħhom, id-dinja diġitali kif nistgħu naħdmu iktar fuq livell interessanti. U numru ta' setturi li potenzjalment ma jarawx anka f'konverzazzjonijiet li jkolli magħhom ma jarawx potenzjalment li s-settur kreattiv, s-settur tal-arti huwa xi ħaġa li tinteressom jew li għandhom post fiha, ma fil-verità jistgħu ta' bil-ħaq joffru dak l-element ġdid, l-element innovattiv li għandna tant bżonn. Allura fuq livell ta' viżjoni minn naħa tiegħi fuq x'iex sa nibnu. Jien fl-aħħar mill-aħħar kif qatt fil-bidunet, jien esperjenzajt spazju kreattiv kif evolva, kif kiber u kif għandu potenzjalment jimraħ fil-futur. Ma fuq livell tissa jien il-binarji tiegħi huma tlieta. Wieħed huwa l-eċċellenza artistika, jien fl-aħħar mill-aħħar jekk m'għandekx prodott b'saħħtu hemm barra mhux livell ta' kemm int espert fl-arti jekk inti biċċa xogħol li qed tiġi tara, li qed esperjenza kemm livell fiżiku manka fuq livell diġitali. Ma tqajjimx ċertu kurzità fik, hemm problema. U mhix waħda, ġifieri allura l-programm, id-diversità tal-programm hija essenzjali ma l-kwalità ta' dak li tnoffru, ġifieri fuq livell ta' kummissjoni, kif se nikkummissjona l-artisti, li hemm artisti għamlu sens li jkunu fil-qafas ta' dak li tnibnu. Anka fuq livell ta' kollaborazzjonijiet li ħanamlu ma' entitajiet pubbliċi kulturali, ġifieri kemm 11 entità pubblika kulturali, kif daw l-organizzazzjonijiet ħanaħdmu magħhom b'mod strateġiku. Anka fuq livell internazzjonali huwa biss importanti li nġibu esponenti internazzjonali jew li nħarsu lej prattiċi li potenzjalment maħniex daqshekk esposti għalihom lokalment u nġibu dak ix-xogħol biex hemm dik il-konverzazzjoni li bdejt nitkellem fuqha. Hija biss fuq il-preżentazzjoni jew anka fuq il-proċess. Għalhekk dan il-konverzazzjoni tal-qalba tal-kreattività, meta nitkellmu fuq spazju kreattiv ikun qalba tal-kreattività hija fuq il-konverzazzjoni li hemm bżonn dawn l-inkontri li jisnoħolqu li jtisiru. Dik qed tkun importanti ħafna. Għalfej? Għax jekk hemm dak il-qafas ta' eċċellenza li qed inwasslu bil-programm prinċipali, jiena wkoll hemmhekk part integrali ta' dan kollu huwa li nixpruna artisti ġenerazzjonijiet ġodda li potenzjalment ħajkollhom hawn spazji, ħajkollhom l-istaff tagħna manka artisti oħra professjonali li jistgħu jaħdmu magħhom immanka jaraw xogħol li huma jistgħu jiġu isperati minnu u jaspiraw li jkunu. Ikollhom ix-xogħol tagħhom fl-aħħar mill-aħħar preżentat fuq dik il-pjattaforma professjonali li tinħarsu leha. Hemm ovvjament hekk m'għandekx prodott b'saħħtu problema, hemm hija tant ieħor problema hekk m'għandekx l-udjenza li tinteraġixxi ma' dak ix-xogħol. Allura l-element ieħor li nħares b'mod b'saħħtu ħafna leh huwa l-livell ta' komunità. L-ewwel qabel kollox scale. Il-ġenerazzjonijiet il-ġodda, kif ħanispirawhom, kif ħantuhom l-għodda biex ta' bil-ħaq jaspiraw li jkollhom karriera fis-settur. Imma anke jekk m'għandhomx karriera fis-settur li f'ħajjithom iħossu l-bżonn li l-art u l-kreattività tkun part integrali ta' dak li jkunu jagħmlu f'ħajjithom. Ir-raġuni, kif se naħdmu magħhom il-kunsilli lokali, kif nistgħu nkunu iktar strateġiċi fuq dak il-livell. Allura l-proġetti li tnoħolqu ħajkun hemm ħarsa ċara ħafna lejn l-udjenzi li ħankunu tnaħdmu magħhom. Ovvjament aħna spazju kreativ huwa wieħed mill-ftit organizzazzjonijiet lokali li m'għandhomx dixxilpina waħda li tjaħdmu fuq, amma
meta nitkellmu fuq kreativita hemm spektrum enormi li ċertu nies jibżgħu minnha għalija hija opportunità, hija sfida interessanti u kif ninsab ċertu wkoll l-istaff li inħarsu fejn b'nadi differenti il-proġetti li tnoħolqu ikun hemm udjenzi li potenzjalment jagħmel ħafna iktar sensi jiġifieri li nisimgħu hemm barra u l-komunitajiet li naħdmu magħhom li ma huma dawk il-komunitajiet li iva jiġu regolari hemmhekk imma li potenzjalment oħrajn li qas iħossu li hemm il-bżonn li jiġu hawnhekk jew iħossu li dak l-ispazji li hemm hemmhekk dak ix-xogħol li jittella' hemm mhux għalihom. Din konverżazzjoni importanti li ssir. Ovvjament l-aċċessibilità ħatkun element fundamentali f'dan kollu, kemm aċċessibilità fiżika, il-binja ovvjament hija tas-seklu 16, bniet għal affarijiet differenti, imma żgur l-aċċessibilità ma kienx priorità. Anzi, jiena dejjem ngħid li dil-binja bdiet biex iżżomm in-nies il barra u issa nippruvaw indaħlu n-nies għawġew. Allura fuq livell fiżiku ovvjament ħajkun importanti ħafna u ġa hemm konverżazzjonijiet fuq dak il-livell ta' proġetti biex inkunu iktar aċċessibbli fuq dak il-lat, imma anka wkoll intellettwali. Jiġifieri l-konverżazzjonijiet li hemm hija kif ħanwaslu, kif ħan ikkomunikaw il-proġetti li għandna li huma ta' bil-ħaq jinftehmu li huma relevanti u li mhux qed inħarsu lejn dak il-kunċett ismu dawk l-artisti jaħsbu b'ċertu mod le. Laqgħa xejn, anzi importanti ħafna li jkun hemm dad id-dialogu miż-żewġ naħad biex noħolqu dil-konverżazzjoni. Ovvjament mill-livell diġitali da żmien bil-pandemija jisu għam ġiet iktar priorità ma kif nafu l-kunċett diġitali fis-settur ila tiġi diskussa għal dawn l-aħħar 20 sena mill-inqas. Jiġifieri aħna minn naħa tagħna tinħarsu li jkollna pjattaforma esperjenza diġitali li mhux dependenti fuq pandemija jew le. Imma le, ġifiri li hija parti integrali mill-esperjenza li għanoffru fuq livell artistiku kreattiv. Ġifiri dik hija konverżazzjoni hemmhekk l-aċċessibilità, il-livell ta' komunità u dialogu, naħseb il-livell diġitali hemmhekk bil-pjattaformi li ħajkollna ħajkollhom element importanti ħafna naħdmu fuqhom. Ovvjament, fl-aħħar qed inħares li hemm jekk qed nistabilixxu livell lokali, livell nazzjonali li spazju kreattiv ikun ta' bil-ħaq katalist fuq dak li tnoħolqu fuq livell kreattiv, imbagħad nimerħu li aħna ta' bil-ħaq spazju kreattiv ikun key player parti integrali fil-konverżazzjonijiet li ħajsiru fuq livell internazzjonali, primarjament nemmen fuq livell reġun Mediterranju, jiġifieri fir-reġun Mediterranju aħna. Kif itnaħdmu biex il-proġetti jinħolqu joffru ta' bil-ħaq preżenza b'saħħitha fuq dak li jkun qed jiġi tisir anke fuq livell politiku, jiġifieri is-settur ta' sezzjoni ta' konverżazzjoni nitkellmu anke fuq l-immigrazzjoni, ma l-immigrazzjoni ma bdiċ illum, jiġifieri l-immigrazzjoni hija parti integrali fis-settur kreattiv. Imma aħna fil-pożizzjoni tagħna kif nistgħu noħolqu dak id-dialogu bejn l-Ewropa u l-Afrika? Jien naħseb hemmhekk għandna fejn nofru element b'saħħtu ħafna, imma wkoll imbagħad fuq networks iktar wiesa fuq konverżazzjonijiet ma' kontinenti differenti, fuq livell varju ħafna għandi ovvjament jien minn naħati ħaġa bdejt konverżazzjonijiet bejn teatri differenti, bejn galleries differenti fuq livell ta' arti viżiva, manka fuq livell ta' din il-konverżazzjoni jitnajdu li għandu jkun hemm bejn l-artist u l-komunità l-ġenerazzjonijiet li telajn. U hemmhekk jiġifieri f'dawn it-tliet punti ċari, jiġifieri il-livell ta' eċċellenza artistika, il-livell ta' komunità u il-livell ta' internazzjonalizzazzjoni, hemmhekk għandna tliet binarji ċari li fl-aħħar mill-aħħar ħajwassluna biex nimirħu fil-futur għal dak li sejri. Ovvjament, spazju kreattiv tinħarsu leħ bħala pjattaforma aċċessibbli li n-nies minn bnadi differenti, minn backgrounds differenti ħajkunu jintaqgħu u jsibu ta' bil-ħaq l-ispirazzjoni tagħhom fil-proġetti li ħankunu qed inwasslu flimkien. Allura meta nitkellmu fuq il-qalba tal-kreattività, fil-verità tinħarsu lej spazju kreattiv li jkun referenza u ispirazzjoni għal poplu llum il-ġurnata ma fuq kollox għal ġenerazzjonijiet li ġejjin fil-futur.